Nsemmilkom nalqakom għal programm ieħor mis-sensiela Globalist. F'dan il-programm ħajkonna magħna lill-artist Mark Mallia li flimkien se niddiskutu s-suġġetti tal-arti u anki tas-social media. Ibqgħu magħna. Nilqawkom maħna f-programm jħor mis-sensiela Globalist u l-lum maħna għanna l-Mark Mallia. Mark huwa artist. Nilqawk fil-programm, Mark. Ningrazzjak tal-ħajtni u studentni. Nilqawk kollha. Mark, biex ngħaddi għall-ewwel mistoqsija, tistilna minnu Mark u kif beda interessa ruħu fil-arti? Dejjem nibżel nitkellem fuq bħala terza persuna biex ngħid minnu Mark, skultant dawk in-nies li jitkellmu fuqhom infushom u jsemmushom nirhom daqsxejn. Narcissisti. Ejdilna mediti mela. Eh, ja naħseb. Fil-verità naħseb daw l-aħħar 8 snin qas nista' nispjega li nifsi min jien as such. Qed ngħix f'dinja kompletament differenti mid-dinja surreali. Li speċi qed iħossni komdu, ma fl-istess ħin dik il-kumdità għanqal ħafna affarijiet oħra, emozzjonijiet, passjoni, depressjoni, affarijiet hekk. So bażikament biex niġi biex nispjega lil nifsi per se, jisni għandi dik il-mistoqsija, imma inti taf lilek innifsek. Ma naħseb dik hija l-ħaġa, jew l-aħjar ħaġa meta tkun fl-arti. Għax fil-verità, tqum fil-għodu jiġik ħsieb biex tikkrejaħ, tmur tibdieħ u tbidlu kompletament. Allura dik id-defixjenza ngħidilhom ta' mhux karattru. Ta' sindrom li ibidlek minn ħina l-ieħor skont il-mood tiegħek. Minn meta kont għadek tifel, kont kienet toġbok l-arti, jew żviluppat ma' żmien? Jiena nemmen li kull tifel, tifla li jitwildu, kollha jitwildu artisti. Issa. Bħala kreattività. Bħala kreattività. Hija sfortuna li akademikament l-arti mhijiex ippuxjata skomu ppuxjati affarijiet normali li jitolmu fl-iskejjer, allura it-tfal fil-mentalità tagħhom għandhom immaġinazzjoni kreattiva li meta inti qed titfalhom drawing book kuluri kapaċi jkunu kapaċi jkollhom xogħol valju. Eh, dik hija verità. Fil-fatt it-tfal meta jkunu ta' età żgħira, speċjalment ikunu dak il-level ta' kindergarten u stage 1, tarahom kollha jkunu interessati fl-arti, kollha jkunu jkollhom passjoni biex ipinġu u biex jikrejaw. Allura x'taħseb li jiġri wara dak iż-żmien kif jgħaddi forsi dak il-9, 10 age gap? Għan nitkellem fuq il- kif tlajt jien. Dejjem kont nħobb l-arti, meta kont żgħir. Meta kont tifel kont nħobb inċappa s'idejja u dan, ġifieri niftakarhom dawn il-mumenti kollha. Meta kont tħalt fl-iskola sekondarja, ovvjasli biex tidħol skola sekondarja kien kont tħalt fl-iskola tal-Knisja, kellek tistudja ċerta il-Mezz l-Ingliż u l-Malti biex iġib il-punti biex ovvja tidħol fl-iskola. Meta tidħol fl-iskola jibdew jiġu introduċuti xeba suġġetti oħra, biologi, lingwi. U x'naf jien ikun hemm kurikulum iktar miftuħ. Għal xi raġuni meta tkun fuq tri artistika qed tibda titlef l-interess lejn dawn is-suġġetti. Parents Day tajjeb ħafna fl-arti moħu press fil-mezz. Bravu mezz biex jikkrea storja bil-Malti imma l-Ingliż tiegħu għadu daqsxejn lura. Slow coach ta'. Imma bravu, jibqa' fipinġi. And the thing is, inti meta għandek it-teacher, idaħlu f'ras ommu komissierek li inti slow coach. Illum il-ġurnata ħafna mart psikoloġiku għed, l-lum timbraw KDD, ADHD. Dak iż-żmien, ħmar kont kun. Issa l-lum il-ġurnata, jitfawlek l-essej miegħek. U tal-informazzjoni. U tal-informazzjoni li fil-verità ma naħsibx li għamlet, juqgħet tagħmel ġid. Daqshekk.
għax jina nemmen l-bniedem jevolvi. Jevolvi wahdu, jisib it-triq tiegħu. Fit-triq li jkun komdu jaf jikber jirnexxi. Ħal saqsik mistoqsija li hija importanti għal-Malta u anki naħseb anki għalik hija importanti. Mark, l-arti f'Malta hija jtis bħala investiment, meta jkun hemm artist. Sewa u jgħid isman jien għandi dat-talent, għandi dal-potenzjal u xtaqt noħorġu biex jaraw in-nies. Ma mbagħad xtaqt nagħmlu bħala professjoni. Kemm huwa diffiċli u kemm huwa apprezzata u Malta li xi ħadd ikun artist u jkollu talent u forsi jkun irid jagħmel dak it-talent bħala professjoni. Sfortunatament huwa pajjiż li l-kultivazzjoni tiegħu hija minn hawn sa mneħru, minn nafa u minix xi kwadru biex iżejjen kamra, għaw minix xi kwadru biex jinvesti, u għaw minix xi kwadru għax ikun japprezza l-arti. Jien għandek medda ta' nies minn kulħadd jixjen kwadru, kulħadd irid għandek xi ħaġa da. Imma għandek medda ta' nies li ma jifhmux li fl-art, l-art mhux apprezza Malta. Insa ġifier jekk xi ħadd il-professjonaliżmu fl-arti jiġi f'tul ta' ħidma u sagrifiċċju. Għext sentej u nofs jien nieħu ħobż biżejt biex meta jkolli tfal jiġu fil-weekend kien ikolli dik il-50 euro u noħodhom jaraw film. Kont verament. Ibbarter jgħid biċċi żgħar biex nimla korzi bil-petru. Ibbarter jgħid biċċi żgħar biex nixxi malti groceries. Ħadd biex jingħaddi minnu dak l-aks, għax aks, aks imġidder. U dar tinsemmilha, ġifieri 2012-2013. Ġifieri mhux il-bot? Le, mela minux. Għax dik il-biċċa xogħol, id-deċiżjoni li ħadd jien kienet li wara li kelli periodu fej kont jgħat l-istitut ta' kordin. Meta ħriġt minn hemm, iddeċidejt għad jien marriċ nkun involut f'aktar negozju, marriċ nkun involut f'aktar man-nies minn kont f'industrija tal-għamara. U meta ħriġt minn hemm, speċi kienet deċiżjoni li għad li sejħet li ngħidu jisaq bħal-vokazzjoni li naqbad impinġi. Il-ċans kien li kont qed nibgħat ir-ritratti tal-arti tiegħi ġo galleries barra minn Malta, kienu jinjorawni kompletament. Sakemm darba minnhom kelli email mingħand gallery ġewwa Miami fej rridu li nipparteċipa f'art Basel. U dik kienet l-istepjatura speċi. Stepping stone. Immensa, immensa ġifieri. U għalhekk ngħid, ħafna artisti jgħidu, imma dejx għandik qed titfal għall-art għalhekk. Mark, ħal ngħidlek xi ħaġa l-għamlek mistoqsija li hija relatata ma' dan li qed ngħidu. Però fl-opinjoni tiegħek, l-artisti u l-kreattività, tkellimna li meta t-tfal ikunu ta' ċertu età fl-iskejjel, ok, jippuxjawhom, jgħinuhom biex ikunu iktar kreattivi. Fil-fatt l-art tagħmel iktar happy, tagħmel iktar relax. Però meta sal ta' ċertu età u forsi tkun tixtieq tagħmel l-arti bħala professjoni tiegħek, issib ħafna bibien magħluqin. Jew ħafna diffikultajiet, dik il-verità. Fl-opinjoni tiegħek, l-artisti u l-kreattività Malta huma apprezzati. Għatlek l-apprezzament huwa. L-għonis, din hija kwestjoni ta' kull fama u mur-robot. Titaħdem għal-fama u ta' li tgħix għal-fama, ngħidlek le, kienet kwestjoni naħseb ta' talak, iktar minn kull ħaġa oħra. Meta bniedem jibda jidra l-arti tiegħek, meta jibda jarinna, kien għandi naħseb li bħal-artist varjat immensi, fis-sens li m'għandix stil li noqgħod fuq, m'għandix kwiet laqas. Għax anka l-moment li meta nibda nara oġġett qed itini l-frotti dejjani, tak li inti xint. Ma, let's say, ħanomel dawn il-villaġġi Hamlets Maltin li popolarissimi. Il-moment li nara domanda hu, għu najt hu, jina t-naqa gummeċjari. Portraits insa, għandu bdejt, għamint ftit. Portraits għasjeri din mistoqsija, xtib ta' arti tħob. Portraits insa. Xikultant nħosni komdu f'dak li jgħajd li subkonxju tiegħi.
jien niddejaq nikkopja oġġett, jien niddejaq nipprova nkun perfett, imperfezzjoni ma teżistix, mhux ħanajt ir-reżija, ma laqas il-ħalliq ma għamel perfezzjoni fil-bniedem. X'kieku kulħadd forsi għandu mentalità jew għax hemm iktar intelligenza li tweġġel immens li l-intelligenza skarsa ħafna f'dan il-pajjiż. U speċjalment fejn tidħol kultura. Dik issa nitkellmu fuqha meta naslu social. Jiġifieri ħadajlek ħaġa. Trid tkun prolifiku, trid taħdem. U meta inti qed tiġi segwit, awtomatikament in-nies jgħidu, qed jippromettu. Dan naħseb ħajkun tajjeb. Ma jibda jkollok il-kolletturi. Trid taħdem ma' galleries, jew fortunately jew ma tagħmux galleries. Ġifieri il-fatt li jkollok kuntatti b'għal naħseb itħreb sabat. U qiegħed tagħmel esibizzjonijiet. U tqanqal kurzita. Social media għanet ħafna. Social media niftakar naħseb kont wieħed minn tal-ewwel li kont qed nitfa' ritratt fuq is-social media u kont nibżgħu se jgħidulni, se l-arti għandi titfa' paranoja wkoll. Hemm mumenti depressivi wkoll. Ġrat li wkoll. Imma dik il-biċċa għaxxol li meta inti tħoss li sirt passjonanti għall-arti, li għandek passjoni bħalma raġel u mara jkollhom ħabba ta' passjoni, l-arti hija l-istess ħaġa, inti jisek għandek relazzjoni fejn anka tiġġieled mal-arti stess. Li ma jkollokx qed titkellimha, li jkollok qed tittibata lemm jew la, fehmt? U tisħet lilek innifsek tgħid imbejna fejn tfajt fuq din it-triq. Ġi dawn il-mumenti kollha jgħaddu minn moħħ artist. Li kollu passjoni ta' vera. Mi ta' sepp li hemm bżonn li forsi jgħin iktar il-gvern fejn jitlu. Ankor onest miegħek, bir-rispett kollu lejn kull ministru ta' kultura li kellna, li huwa portafolli u hija. I mean, in reality, ħan nitkellem fuq V18. Niftakar kont fil-bidu f'kumitat żgħir kont qegħdin nitkellmu fuq l-affarijiet li xtaqna nagħmlu. Ma kien hemmx esibizzjoni ta' artist Malti. Ma kien hemmx esibizzjoni ta' artist Malti. Ġibna xogħol minn barra ta' nies jitbandlu x'nafien. Minn dak titla Firenze li hija qisha. Mhux it-tieni dar tiegħi tax Firenze ta' ġurnien. Firenze għandek arja ta' kultura, arja ta' arti. Naqbel miegħek għax kont hemm kurajt. Jekk tħalt f'kull ristorant għandek arti ta' artist, jekk tħalt anka għand parrokkieri. Għandek l-arti, jekk tħalt butik hotels, għandek l-arti. Għandek kontinuta sħiħa bejdik il-mużika fil-pjazzetz ta' jazz, anka opera. Hemm xi ħaġa, hemm ħart, hemm qalb. Fimt? Naqbel. U dak huwa l-propri apprezzament. Forsi hemm bżonn li iktar tiġi promuva l-arti tal-Maltin, anki naħseb f'kull raħal u f'kull ver. Eżatt, għal Malta għandha dik il-mentalità li bniedem jiftaħ ristorant iċempillek, isma' x'kont qed naħseb fuqek u forsi nagħmilek naqa' riklam. Twaħħalli 64 min tiegħek minn dawk ħajjamil riklam billi insebbaħlu l-ħanut tiegħek. Ngħidlu hekk ma tiddejjaqx nagħmilek riklam jien u niġi nikol mal-familja kuljum, m'għandix problema. Fimt, ma nagħmilek riklam. Mark, ħalli naqbżu fuq xi ħaġa oħra. Mill-arti hija arti wkoll, imma arti ta' komunikazzjoni issa, u naqbżu fuq is-social media. Mark Mallia, jużaħ ħas-social media. U x'messaġġ li twassal? Reċentament, għamel naħseb li dis-sena minn Jannar s'issa naqqast ħafna mill-nitkellem. Is-social media, is-social media ġa ħaġa li l-mġunata taraf bniedem u tista' tivvaluta bniedem bl-intelligenza tiegħu. Mhux kif jispelli, kif jitkellem, kif jaqbas konklużjonijiet u kif xi kultant tajt imma jista' jkun li da bniedem, pereżempju, naf ara headline biss, ma qarax l-artiklu u konkluda fuq xi ħaġa li qara fil-headline, sa bażikament hija. I mean, tibda tara fin-nies, tibda komedjant, għamma jgħidu ħafna mi. Ir-riseri ħobb nuża s-sati rajn, nuża il-kummedja b'għax xejn mdalma. Fil-kitba tiegħek. Fil-kitba tiegħek. Jiena l-messaġġ tiegħek ġieli rajtom. Ħafna nies ma jifhmu wieġ, ħafna nies. Ma fhimtiex dik, ta' għax xi referejt. Nħalli dik il-daqsxejn. Meta kont nitkellem fuq politika u
kważi involvejt ruħi. Uktar straightforward inti. Jena me bxkont. Kolla nis, ġiviri, dak li u tajab, ħajab, dak li u ħazin ħazin. U għajjart, kem, iżewx, għajjart, għaxem, biex problema. Li najt dak li nħos, għin għalek għatna libertu takkan ma jtsabiħa. U social media taħt blok il-ħafna nis li ikollom dawk il-15 sekonda ta' fejma, xegudan. Allura, tkun daċċej pari, xof. Kulħadd naħsibu għal xi xogħol ta' żmienijiet. Kulħadd huwa xogħol. Il-medji soċjali Mark, meta nitkellmu fuq Facebook, Instagram, Twitter, x'taħseb x'tieb ta' effett ħallit fuq is-soċjetà Maltija? Effett tajjeb, effett ħażin u fejn l-aktar taħseb li affettwat? U x'tajjeb jew ħażin? Bħal kull għodda tista tintuża fit-tajjeb, tista tintuża l-ħażin. Għandek martell, martell se post issammar bih, mhux ta' tidaqqan xi ħadd fuq il-kraħ ta' rasu. So bażikament hija l-istess għodda. Kif qed tuża l-għodda? Inħoss li hemm libertajiet esaġerati. Mhux komunikazzjoni biss. Fis-sens ta' isir taħwit. U forsi għal xi raġuni qisu ġie aċċettati llum il-ġurnata għax is-social media saret tista' jinnaf taqbad ma' xi ħadd jew titkellem u you can l-affarijiet jaqblu bniedem jista' jibda jkewwa su jħawad. On the other hand, social media li hija kienet showroom chain tax-xogħlijiet li kont qed nagħmel. Ġifieri kif qed tgħid inti tista' tintuża ħafna affarijiet differenti fosthom għal jew biex tirreklama ruħek. Jew il-business li għandek u biex tirreklama ilek innifsek bħala persuna. U koll biex per eżempju tikkomunika ma' nies oħra u naħseb hemmhekk naħseb il-komunikazzjoni Malta ki hemm lack of research. Ħafna naħseb jiena mill-punt di vista tiegħi kif nara, kif minanaliza l-istana nara jiena. Ħafna nies jużaw pereżempju Facebook għax l-iktar nuża Facebook. Anki meta jiktbu, jaslu għal-konklużjonijiet malajr. Minajr forsi ma jagħmlu riċerka. Jgħid forsi xi ħaġa xi ħadd u flok imur jagħmel riċerka x'qal dak jekk mhux veru jew le. Allura mur jaqbad jgħid isma' mela dak qal jekk mala verità hum. Dik li parru kont qed ngħidlek l-ewwel meta tindura bl-intelligence dak li jkun u llum il-ġurnata vera serna. Speċjalment fuq politika. Apparti politika biss fuq ħafna suġġetti, għandek ħafna xi sabiħ issa tkun nitkellmu fuq l-IBF board, this kulħadd jagħti konklużjoni tiegħu, kulħadd jagħti il-judgment tiegħu. Kienġema kellna każijiet ta' violenza domestika. Tisma' ġil, min jaf x'am nitlu, min jaf x'hekk, min jaf tisma' nisa on the other hand x'bajt niġel. Ġifieri dawn huma affarijiet li meta tibda tara pereżempju threats hija, inti tibda litteralment qed tara nies jiġġieldu fuq social media. Issa, all right, ok, għandek opinjoni. Imma qed niġu f'estremità. Clash of opinions. Ejja. Li kulħadd taqdu apatija. Fimt? Illum il-ġurnata bniedem jgħidlek jekk line hekk ma jkunx fejn jista' jaqbel miegħek jgħidlek qasta f'tikteb pereżempju. Dan huma affarijiet li fil-verità huwa hekk fejn tintuża ħażin is-social media huwa li sirna nitajru. Uweġġgħu xulxin. And that is very bad. That is very sad, mhux bad. It is very sad li bħala poplu infridna f'ħafna ċirkustanzi, grazzi għal social media, li kulħadd irid jgħid tiegħu fuq politika, fuq ħaġa, fuq oħra. U ħaġa wkoll li minn dwar social media jisu kulħadd sar jifhem f'kollox. Ejwa. Dik waħda mill-affarijiet li tara jiena. Tidbella, orat, tamalta nisfam jallu. Għax il-judgments li uħorġu. L-għandi bżon ġurija, l-għandi bżon. Dima tiġiġ ma' Malta biss, bqa ċert tiġiġ ma' bil-dinja. Fina għorre dak li kun li għandu opinjoni tiegħu u jrid jgħidha jgħidha, ma mhux li taqa' f'ġudizzju. Eżatt. Fimt, ma tistax taqa' f'ġudizzju u x'inhu l-persuna. U għamel x'għamel, ma tistax taqbad u taqtar u sentenzanti.
ħalli nkomplu l-program. Mark, kif kontu nistaqsik, x'inhi x-xewqa ta' Mark Mallia li jara l-Malta fil-ġejjin? X'tieq tixtieq tara? Bħala pajjiż, x'taq tara iktar forsi inclined to art, ikun hemm iktar investiment fl-arti, ikun hemm iktar artisti li jirnexxu Maltin barra minn Malta. Fuq arti bissa ma tibiċa xo? Kien tkellmu fuq l-arti. Xin konzana kien ġenerali, nejn l-numma. Anki forsi għandek xew, għajnti li tara il-pajis xejjer fil-ma direzzjoni. Ma nafx kemmet jara għuni kontratturi, għara kemma najdu l-għom buċċi mu qoddim li għazistuni. Tqazzist na rabini tijela, tqazzist bitrabijiet, tqazzist dan il-tagli għarajt. Trid iddawar rota, ma għana għedin nitkallmu fuq Malta 12 b'7. Kemm ħaddu titfa' u għaxix. Kemm ħaddu titħanżel? Għadu għadam mi għagħi flus? Jgħaf. Jenna, għanġibu ktar nies minn barra ma jkollna xejn joħodu. Jrid ikun hemm stop. Jrid ikun hemm stop. Għax ħankun egoist, jien personali għandi tliet tfal. Jien għandi 55 sena. Nitkellem ma' żewġ tfal li huma adulti għadulti, insomma, 15, 14 u 16. Li għadhom ma jafux xi jridu eżatt. Għax dal-pajjiż maħnuq. Vgat. U jisna kontu pjaċir nifgħu. Il-futur tawlidna. Ġifieri tixtieq li jkun hemm iktar. Jo inqas bini, inqas nies, dik ma nistax nabdu, għandi kif kelli, ma nistax kelli program jħor għablek, u dik tkellimniha. Ma nistax nabdu. Sta kemm għedin fl-Unja Ewropea, bil-bintana miftuħin, għal-kull ħadd irid jidħol. Xidarba jrid ikun hemm stop, da ma nistax tibla l-uvira b'litru l-mar. Tista' temni b'litru l-mar? I'm not sure. U taħdem disċiplina. Naqbel. Fimt, tista' ddaħħal id-dar 25 ruħa u inti. U ta' fejn taħt qiegħed. Jadik waħda mill-affarijiet, pereżempju, li kont insemmina qabel li inti jekk għandek poġġu Malta, pal-eżempju, fuq dan tiegħek, jekk inti għandek dar li tesa' 300 700 nies, jekk iddaħħal 25, ħad tiġi bullata u dak li kont tagħmel qabel. Ma tistax tagħmlu iktar. Minħarb za t-tojliet, minħarb za ċina, minħarb za tusa, minħarb fe. Dan-għu għajat iġri. Dak, l-inġtiq naħraf l-fudur ta' matan nikkalmaw naħas. Meta b'nidem jitlef il-sense of humor u ma jitħax biħem nifsu, minn ti xattejx. Naqbel. Jena namman, laughter is the best medicine. U ċerta ċajt li jafu kullħat, speċi, sfortunatament, ċajt ti għaj da' xej, gravi, li muxtaq. Fil-fat, naħseb jena, ħafna miċċajt Malti huwa naqra Bulgari, però mbagħad irridu kien hemm naqra bilanċ ta' kif tgħidu. Eżatt. Mark, nirringrazzjak talli kont magħna. Ringrazzjalek tal-istudentni. Nisperaw li kollok suċċess tkompli tagħmel suċċess fil-karriera tiegħek u fl-arti. Nirringrazzjak għal darb'oħra tal-samt l-informazzjoni u l-kreattività li għandek. Sikkem nerġgħu nintaqgħu fuq programm ieħor mis-sensiela Globalist, jiena Robert Hamilton Ruġejja flimkien ma' Mark Mallia, insemmulkom.